fl-Unjoni Ewropea wkoll bħala membru sħiħ fil-Partit Popolari Ewropew, il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-kunċett li n-nies jitħarġu ħalli jilħu fil-milja tagħhom. U l-membri parlamentari Ewropej eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista se jkunu qed jaraw li din il-politika tidħol fis-seħħ. Hekk qal David Sellini, kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni Ewropea tal-25 ta' Mejju, waqt laqgħa ta' dialogu bejn rappreżentanti tal-partiti politiċi ewlenin u rappreżentanti ta' movimenti soċjali u reliġjużi flimkien ma' mexxej oħra fi ħdan il-Knisja. Id-diskussjoni kienet organizzata minn Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fi ħdan il-Kurja tal-Arċisqof bi preparazzjoni għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. David Sellini fakkar kif l-Unjoni Ewropea tagħti diversi għajnuniet finanzjari lil dawk li jridu jkomplu jimxu l-qudiem fil-ħiliet tagħhom, dan biex jissaħħu drittijiet tal-bniedem u favur il-ġustizzja soċjali. Minħal oħra qal li apprezza l-kummenti ta' min jgħid li hemm bżonn aktar informazzjoni dwar kif wieħed igawdi minn dawn il-benefiċċji. Fil-fatt u qal li jirrikonoxxi li f'ċerti ċirkostanzi il-politiċi u l-medja joqsu milli jispjegaw id-diversi għajnuniet li jeżistu.